Waqt l-attività bl-isem ta' lejla sajfija organizzata mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi ġie inawgurat proġett ieħor ta' riġenerazzjoni li qed jagħti dera aktar ġdida u moderna fil-bajja ta' San Tumas Fwitilajn. Dan il-proġett ta' riġenerazzjoni ġie inawgurat mill-Ministru responsabbli Chris Bonnet. Fl-aħħar xhur Infrastructure Malta flimkien ma' Tourism Zones Regeneration Agency wetqet xogħol estensiv biex tirriġenera din iż-żona li taqqaċċat il-batterija ta' Rijama mal-bajjiet u t-toroq rurali ta' madwara. B'dan il-proġett żdiedet l-aċċessibilità bit-triq ġdida magħmula minn materjal innovattiv li jirrispetta l-ambjent filwaqt li ngħatat dejra ġdida u moderna liż-żoni miftuħa. Il-kosta ġiet imsaħħa bi blat naturali wara li tneħħew biċċiet ta' konkos antiki li kienu jkerħu l-ambjent. Dan filwaqt li nbena mill-ġdid ħaj ta' 100 metru li ħa post wieħed instabbli u li fuq sar ukoll proġett artistiku vibranti b'elementi kulturali marbuta mal-post. Il-Ministru Bonnet ikkummenta dwar dan il-proġett. Kienet ġimgħa impenjattiva ħafna l-Ministeru tagħna u laqniha propju proġett li jidħol fil-qalba tal-komunità l-embellishment tal-Belt ta' San Tumas illi kien post tista' tgħid abbandonat in-nies li ilhom ħafna jitolbuna biex nintervjenu u għamilna biċċa xogħol Infrastructure Malta li tu pjaċir tara n-nies kollha il-bajja reġgħet intliet, il-post intalab in-nies u issa nħeġġeġ il kulħadd biex jibża għal dan ix-xogħol illi għamilna.